Is-sibt filgħodu K9 Urban Search and Rescue flimkien mal-volontira ta' St. John Rescue Corp wettqu eżerċizzju ta' taħriġ intensiv ta' tfittxija u salvataġġ għal persuna nieqsa. Dan kien possibbli grazzi għal Ruby, il-kelb tar-razza German Shepherd li permezz tas-sens qawwi tax-xam tiegħu seta' jillokalizza l-persuna li kienet mitlufa u maqbuda taħt it-tifrik f'post diffiċli u perikolus magħżul apposta għat-taħriġ. Kif spjegalna ġewwa tard il-fundatur tal-organizzazzjoni volontarja K9 Urban Search and Rescue, huwa impressjonanti l-fatt li Ruby u klib bħala li jiffurmaw parti minn din l-organizzazzjoni huma mħarġa wkoll biex jaħdmu f'diversi kundizzjonijiet, inkluż fid-dlam, temp estrem u anke fl-ilma. Is-search tibda fuq għal-menu kif nibdew aħna nibdew fuq l-owner, nitilquh sempliċement minn hawn ftit metri bogħod, jagħmel bark indication into hit toy and that's it. Dal-kelb wara kollox hija logħba għalih. Il-kelb mhux jgħidlek għandu familja qiegħed mirdum. Dan sempliċement l-reward tiegħu ħat-toy and that's it għalih waqfet il-logħba. Ġewwa tard qalilna li dawn l-eżerċizzji ta' taħriġ huma essenzjali sabiex jiffaċilitaw il-proċess f'każ ta' diżastru naturali reali. Eżerċizzji li mhux biss isaħħu l-kollaborazzjoni bejn pajjiżi differenti, iżda jsaħħu wkoll il-ħiliet u l-kompetenza tat-timijiet ta' tfittxija u s-salvataġġ. Għat-tard kompla billi qalilna li għalkemm dan it-tip ta' taħriġ isir kull ġimgħa għal dawn il-klieb, fortunatament f'Malta ftit li xejn kienu involuti f'operazzjonijiet li jirrikjedu l-assistenza ta' dawn il-klieb imħarġa apposta tfittxijiet intensivi waqt diżastri naturali. Fortunatament għandna m'għandniex terremoti u hekk dal-aħħar snin kien għal xejn inċidenti bil-bini veru ma kienx hemm il-ħtieġa ta' ħafna klieb. Allura seta' jaħdem id-dipartiment. U ħadna sem biss mingħajr ma nidħol fil-mertu tal-każ fuq persuna meta kuntattjatni il-relativ tiegħu ta' anzjana mitlufa. L-għaqda K9 Urban Search and Rescue hija magħmula minn speċjalisti varji li l-koll joffru l-kontribut tagħhom fuq bażi volontarja u b'kollox joffru taħriġ kontinwu lil 11 kelb li huma ċertifikati biex iwettqu t-tiftix u salvataġġ ta' persuni minn qalb it-tifrik f'każi pereżempju ta' terremoti jew sitwazzjonijiet oħra simili.